L-intervista se tiġi mwassla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. Mela jidher ukoll li kellna xi problemi tekniċi hemmhekk, qabel xejn nerġa' insellmilkom Antonello Bela llum qiegħed nagħmel ukoll programm bla mistednin iżda xorta waħda nkunu qegħdin nagħtu fil-qosor rendikont qasir dwar l-isports minuri li aħna nkopru jiġifieri l-Formula Wieħed u darts bħalissa ukoll għaddejjin tliet logħbiet li jinvolvu timijiet Maltin fil-UEFA Europa Conference League bil-Krikar Olimpja Ljubljana wieħed b'xejn wara l-ħin regolamentari u bħalissa għaddejjin ukoll loti tal-penalties bl-iskor ikun 5-5 Rijeka Gżira United anzi lej jidher li Olimpja Ljubljana jirbħu bil-loti tal-penalties hemmhekk fil-fatt Olimpja Ljubljana jirbħu 5-4 wara loti tal-penalties u mhux 5-5 kif qedtilkom hemmhekk. Għandna mbagħad Rijeka Gżira United wieħed b'xejn għal Rijeka skor globali ta' 3-0 u l-avversarji prospettivi ta' Hibernians bħalissa Xkendija u Riga l-iskor huwa dak ta' xejn b'xejn u dan ifisser illi attwalment ikunu Riga illi jgħaddu bl-iskor ta' 2-0. Kont qed ngħidilkom illum se nkunu qed nitkellmu dwar il-sports minuri li nkopru, Formula Wieħed u darts u bażikament se nkun qed nagħtu ħarsa ħafifa dawk il-kummenti li ngħaddi s-soltu wara kull logħba tal-Inter u wara kull telli għallum ħanitrasferuhom f'dan il-programm qasir ħafna li ħanamlu imma li biex ma nkunux qegħdin naqtaw ukoll il-ġist tal-programmi ta' l-intervista. Konna ħanibdew nagħtu naqra ħarsa wkoll lejn il-klassifika tal-Formula 2 wara li għaddew 12 il-tiġrija. U l-klassifika attwali kif qegħdin taraw dara lil Oscar Piastri tal-Prema l-ewwel b'108, Guan Yu Zhou 103 u l-virtuosi Robert Schwarzman tal-Prema b'91, Dan Ticktim tal-Carlin b'89 u Juri Vips l-ewwel 5 pożizzjoni tal-inqas tal-Hightech Grand Prix b'85 punt. Kif qegħdin naraw jidher li l-ġlieda qiegħda bejn tnejn tal-Prema u Zhou biss tajjeb naraw ukoll li hemm diversi sewwieqa illi rebħu diversi tliela matul dan il-kampjonat. Nsemmu pereżempju r-rebħa li ġab Porsche fil-feature race ta' Monaco għandna wkoll lil Oscar Piastri li rebaħ żewġ feature races li huma Monte Carlo anzi le rebaħ fil-fatt l-sprint race tal-Bahrejn b'15 punt, ovvjament il-punti jistgħu jingannaw ftit għaliex għall-feature race tingħata 25 punt tar-rebħa u għall-sprint tingħata 15. Għandna lil Schwarzman li rebaħ żewġ sprint races fl-Azerbajġan u fl-Ingilterra insomma. Kif qed naraw għandna diversi sewwieqa li qed jimpressjonaw u li qegħdin ukoll jagħtu spettaklu f'dawn it-tliela u wkoll jgħidu tagħhom fil-fini tal-kampjonat. Fil-fema tiegħi jiena naħseb illi l-iktar sewwieq qed ħalli impressjoni huwa iż-żagħżugħ Piastri illi ġej mill-Akkademja tar-Renault illi anki fil-preview li konna għamilna tal-kampjonat tal-Formula 2 lajta kienet attenti għal Piastri dan huwa debuttant u dan kapaċi jaħsad lil kulħadd u s'issa jidher illi l-bniedem li kien għamil din il-previżjoni s'issa jidher li kellu raġun Piastri qed jimpressjona tellieqa wara tellieqa. Minnaħa l-oħra Guan Yu Zhou u għandu l-esperjenza ta' 3 staġuni fil-Formula 2 fejn
Sissa rajnuh ukoll li rebaħ żewġ tlielaq feature li huma tal-Baħrejn u tal-Ingilterra, kellu wkoll xi wirjiet inkonsistenti iżda nemmen illi l-isfida attwali dan is-sewwieq Ċiniż li wkoll ġej mill-Akkademja tal-Alpin jista' jagħtiha bil-kbir. Sewwieq li qed nistenna ħafna minnu din is-sena huwa Robert Schwarzman li qiegħed fit-tielet post, sewwieq ta' talent, sewwieq li ġej mill-Akkademja tal-Ferrari u nemmen illi m'għandux ma naraw fil-Formula wieħed jekk hemm il-darba Bertu Russu kif inħobb insejjaħlu jiena ikompli u iżid ukoll mal-wirjiet illi kellu sissa. Mis-sewwieq tal-Akkademja tal-Red Bull li kelli nażel l-iktar wieħed l-impressjona immura li Juri Vips, is-sewwieq mill-Estonja illi rebaħ tiġrijiet ukoll, rebaħ il-feature race ta' Baku u rebaħ ukoll waħda mill-tlielaq sprint illi kellna. Nistgħu wkoll ngħidu illi kellna diversi tiġrijiet fejn Vips kien qed juru wkoll it-talenti tiegħu u żgur mhux forsi li Helmut Marko u Christian Horner qegħdin jagħtu wkoll attenzjoni lejn dan is-sewwieq Estoni bħalma qegħdin jagħtu wkoll każ sewwieqa oħra bħal qed jiġi nifrasi Liam Lawson illi huwa sewwieq tat-tim tal-Hightech, is-sewwieq ieħor tat-tim tal-Hightech, kif ukoll Dan Ticktum illi żgur li naraw ukoll fir-radar ta' xi timijiet tal-Formula Wieħed. Bilħaq qed insemmi Red Bull l-appell li tefgħu għal dawk l-10 sekondi li ser Lewis Hamilton u ħanaqbis parzjalment fuq il-Formula Wieħed. Ġimgħoti fil-Grand Prix ta' Silverstone l-FIA ma laqatx l-appell ta' Red Bull u parentesi żgħira jekk hawn xi parti ta' Red Bull qed isegwu l-programm aqtawa ħarsu l-qudiem għandkom karozza biex tiġġieldu għall-kampjonat, issa kintom kapaċi morru rbħu u ġibu doppjetta fl-Ungerija. Parentesi magħluqa. Sewwieq oħra nħalla impressjoni kien Richard Verschoor tal-MP Sports li f'Silverstone kellu ġiet tlaq tajbin, anke jekk kellu wirjiet inkonsistenti u sewwieq oħra li s'issa ddiżappunta kien Christian Lundgaard tal-Art Grand Prix illi kull mandu huwa 28 punt, l-istess ukoll fejn tidħol delużjoni għal Marcus Armstrong sewwieq oħra tal-Akkademja tal-Ferrari illi għandu 24 punt. Nistgħu wkoll ngħidu illi wieħed stenna xi ħaġa iżjed minn dawn iż-żewġ sewwieqa iżda tfadal diversi tiġrijiet il-Formula 2 illi din is-sena ser tkun qed iżżur l-Italja, Russja, Saudi Arabja u Abu Dhabi għal 3 titlielaq f'kull trakka fil-fatt ukoll ninsabu tista' tgħid f'nofs il-kampjonat. Jekk ukoll nagħtu naqra ħarsa żgħira qabel ma nagħlqu din l-ewwel parti lejn il-kampjonat tal-kostrutturi mhux li hemm ħafna xi tgħid għajr illi it-tim tal-Prema jidher illi qiegħed ukoll jiġri bil-kampjonat kif qed naraw fil-grafika 199 punt għat-tim Taljan kontra l-162 tal-Univirtuosi u mbagħad għandna l-Carlin u l-Hightech li qed jiġġieldu għat-tielet b'145 għal Carlin u 143 għal Hightech ta' min jinnota li kull tim li qed jisem fil-Formula 2 ħa punt. Almenu tista' tgħid volli rimanna l-ebda tim f'dina il-fażi illi jinsab mingħajr punti hawnhekk minix qed nara sorpriżi nemmen illi il-Prema għandha tirbaħ il-kampjonat tal-kostrutturi mingħajr ebda problemi ta' xejn. Għalissa ser nifqu hawnhekk mill-ewwel parti tal-programm qasir li ħanamlu llum tal-intervista, biss nistedinkom biex tibqgħu magħna għaliex għandna blokk qasir ta' riklami kif jgħaddu dawn ir-riklami nitkellmu ftit fuq id-darts.
Beauty Wisdom tal-fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. L-istaġun tal-futbol reġa' magħna u dan ifisser li l-logħba popolari FIFA 22 waslet biex terġa' toħroġ. Kull minn ta' quddiem biex takkwista l-logħba uffiċjali tal-futbol għal PlayStation, Xbox jew Switch u ħalli l-ordni tiegħek ma' Game Breaker. Game Breaker, l-aqwa logħob u aċċessorji tal-PlayStation, Xbox jew Switch. Lily's Health and Beauty għall-aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żuru l-paġna ta' Lily's Health and Beauty fuq Facebook għal iżjed informazzjoni. Merħba lura t-tieni parti tal-programm l-intervista llum għandna programm kemm xejn qasir għaliex kif qegħdin taraw illum m'għandniex mistednin iżda xtaqna li wkoll nagħtu spazju lill-isport minuri li aħna nkopru biex ukoll nikkaverjawhom. Infakkarkom ukoll illi għadha kemm intemmet il-logħba mill-UEFA Europa Conference League bejn Birkirkara u Olimpja Ljubljana wirja qalbenija Tim Karkaris iżda sfortunatament kienu Olimpja Ljubljana li għaddew 5-4 wara loti tal-penalties. Logħba oħra li hemm għaddejja li tinvolvi Tim Malti hija dik bejn Rijeka u Gżira United. Rijeka din fil-skor ta' wieħed b'xejn minn fuq. Gowl ta' Josip Dirnic fis-27 minuta. It-tim Kroat attwalment igawdi vantaġġ ta' 3-0 meta tfadal biss it-tieni taqsim mhux tintlab għaldaqstant sfortunatament ukoll tim ieħor li ġie eliminat minn Malta. Attenzjoni wkoll qegħdin nagħtu l-logħba bejn Xkendija u Riga. Raġuni hija li min jikkwalifika minn din il-logħba ser jilgħab kontra Hibernians fit-tielet round tal-UEFA Europa Conference League il-ġimgħa d-dieħla. L-iskor f'tieni leg huwa ta' xejn b'xejn biss Riga qed igawdu vantaġġ ta' żewġ gols għaldaqstant jekk l-affarijiet jibqgħu kif huma ser ikun it-tim mill-Latvja illi ser jilgħab il-ġimgħa d-dieħla kontra t-tim minn raħal ġdid. Niġu issa t-tieni parti tal-programm fejn ser nitkellmu ftit fuq il-Betfred World Matchplay Darts illi kellna matul din il-ġimgħa, kompetizzjoni illi tista' tgħid hemm diversi punti li wieħed jista' ukoll jitħaddet fuqhom u kompetizzjoni illi intrabħet tista' tgħid minn Peter Wright, Snakebite, il-bniedem illi huwa wkoll magħruf għad diversi tpinġijiet illi ikollu karattru ikkulurit iżda minkejja dan il-karattru kkulurit Snakebite żgur li ma ddiżappuntax u din id-darba ġab ukoll unur ieħor lejn l-Iskozja fejn tista' tgħid illi il-plejers Skoċċiżi komplew jiddominaw fil-pjaneta tad-darts. Ovvjament qed nippruvaw ukoll illi intukom naqra ħarsa lejn x'ġara u x'ma ġarax ġewwa Blackpool iżda għalkemm jidher li għandna t-tabella li ħanurukom. It-tabella hija ftit ukoll ċkejkna għaldaqstant ukoll. Insomma, sakemm tasal din il-grafika nibdew naddu xi ftit kummenti ukoll. Naħseb li fil-fema tiegħi Snakebite żamm kelmtu għaliex meta beda il-tournament u kien ħareġ jgħajjad fil-Kamra tal-Ġurnalisti din is-sena l-avversarji ġew Blackpool għal xejn il għaliex ser nkun jien illi ser nirbaħ dan it-tournament. Fil-fatt rajt kelmtu żamma u
il-rebaħ b'mod mill-aktar konvinċenti tista' tgħid dan għal Betfred World Match Play ta' din is-sena u fit-tieni post spiċċa Dimitri Vandenberg finalista tal-lif li kien ukoll id-detentur. Vandenberg illi wkoll kellu wirjiet tajbin ħafna matul dan it-turnament fost oħrajn il-logħba kbira li kellu fil-kwarti tal-finali meta elimina lil Gerwin Price mill-kompetizzjoni. Price illi wkoll bħas-soltu qatt jikkumedja, qatt jippulċinella, qatt jipprova jisfen bħal Vandenberg biex jaddih biż-żmien iżda meta ġejna qassi winno id-darts taw raġun liż-żagħżugħ Belġjan. Ħanurikom ftit ukoll l-iskeda bil-medji l-aqwa medji illi kellna matul dan it-turnamentu dawn ukoll jikkonfermaw illi kienu Rajtu Vandenberg l-iktar tnej li kellhom medji għolin matul dana il-match play u għaldaqstant il-finali kienet ġustifikata bejn dawn iż-żewġ players. Fis-semifinali mbagħad waslu Krzysztof Ratajski u Michael Van Gerwen. Ratajski li ilu jumri li huwa player ta' talent u fil-fatt dan il-pass li jagħmel għas-semifinali żgur illi ser kompli saħħaħ l-argument ta' min jgħid illi Ratajski huwa player validu fil-waqt illi Michael Van Gerwen il-level tiegħu naħseb illi niżel ftit skużawni għaliex Van Gerwen nafuh li ikkaxkar tista' tgħid kull kompetizzjoni li jidħol din id-darba ma kienx il-każ il għaliex rajt rebaħlu nazzarda ngħid ukoll umiljaħx fil-fatt tefa' f'medja ta' 110.37 li kienet ukoll medja kbira u kienet is-sitta jidhirli l-ikbar medja fl-istorja tal-World Match Play. Gary Anderson ġelibnat fit-tieni round minn Nathan Espinel, is-soltu storja meta l-Flying Scotsman jiltaqa' ma' Diebs, nista' nsejjaħlu hekk il-boogie player tiegħu, fil-waqt li komplet it-kaxkira l-isfel ta' Rob Cross li nqala fit-tieni round tilef ħafna mill-flus illi kien qed jiddefendi f'din il-fażi tal-match play u Glenn Darrant illi kolli nammetti li kemm ilu li qabditu l-Covid ma setax jieħu r-ruħ dana il-player minn Middlesbrough illi rebaħ 3 darbiet il-kompetizzjoni tal-BDO tad-dinja u fl-ewwel sena kien qed jimpressjona, wasal semifinali tal-match play, kien ukoll qed javvanza rebaħ il-Premier League, ġiet il-Covid laqqata u minn hemm maħax ir-ruħ. Tajjeb illi issa però nagħtu naqra ħarsa ħafifa lejn l-ordni tal-mertu wara l-match play kif qiegħda taqra. Price jinsab fl-ewwel pożizzjoni, l-ewwel tlieta prattikament baqgħu l-istess, l-ewwel erba' għandek il-Gerwin Price, għandek il-Peter Wright it-tieni, Van Gerwen it-tielet u James Wade ir-raba'. James Wade illi inqala wkoll fl-ewwel round wieħed kien qed jistenna ħafna iżda meta ġie għall konfront kontra Luke Humphries rebaħlu 10-3 għal daqstant ukoll bat il-dimaxin dar id-dar mill-ewwel round. Dimitri Vandenberg li bis-saħħa ta' dil-finali tela fil-5 pożizzjoni. Gary Anderson baqa' stabbli fis-6 post fil-waqt li Dave Chisnell u Jose da Sousa telaw is-7 u 8 rispettivament. L-ammonti li qed taraw fil-players huma skużawni flus sterlini. Nistgħu ngħidu hekk li ejja ngħidu li bej wieħed u ieħor l-ordni tal-mertu tirrispetta il-forma attwali tal-players kif qed jilagħbu bħalissa, ordni tal-mertu li hija kkunsidrata fuq is-sentejn l-aħħar sentejn. Rob Cross waqa' 12 u diversi players oħra li niżlu fil-gradwatorja fosthom Daryl Gurney illi niżel fi 17 pożizzjoni. Il-ġimgħa d-dieħla ser ikollna 3 Players Championships fejn jidħlu d-darts iżda t-turnament il-kbir jew l-aħjar turnament televiżiv li jmiss ser ikun dak li ser isir
f'Settembru non-ranked tournament it-tazza tad-dinja tad-darts. Mela, jien għalissa ser nieqaf hawnhekk iżda mhux qabel ma ngħid l-għonet nagħti merħba uffiċjali apparti grazzi lil Game Breaker Malta li ser jkun qegħdin jisponsorjawna daħlu f'kampanja magħna għal sal-aħħar tas-sena, grazzi wkoll Game Breaker li huma kumpanija li tispeċjalizza f'logħbiet tal-computer, PC, Switch, Xbox u kemm il-darba jiena wkoll użajt is-servizzi tagħhom u nista' nigarantilkom li qatt ma ħriġt id-disappuntat għaldaqstant grazzi lil Game Breaker kif ukoll grazzi lill-sponsors l-oħra tagħna li huma Beauty Wisdom u Lily's Health and Beauty illi huma sponsors konfermatissimi u abbinati mal-programm l-intervista. Il-ġimgħa id-dieħla nibdew tista' tgħid bil-programm tal-futbol, ħanibdew bi3 programmi fejn se nkunu qegħdin nagħtu previews tal-kampjonati prinċipali li ħankopru li huma l-kampjonat BOV Premier il-ħajdi jkun il-programm tiegħu fil-5 ta' Wissu bħallum ġimgħa, il-Premier League Ingliż fit-12 ta' Wissu u fit-19 ta' Wissu nipprevedu s-Serje A Taljana. Fis-26 ta' Wissu mbagħad huwa maħsub illi ftit momenti wara l-tluħ tal-Polos ta' Champions League l-intervista ser ikun qed tieħu reazzjoni nistgħu ngħidu hekk mhux biss tiegħi iżda wkoll ta' 3 membri tal-panel illi ser nistiednu u li magħhom nkun qed niddiskutu wkoll il-gruppi. Il-ġimgħa ta' wara, l-ewwel ġimgħa ta' Settembru mbagħad se nkunu qed nipprevedu nagħmlu programm fuq il-BOV Challenge League li jkun ħajibda l-ġimgħa ta' wara. Fl-aħħar u mhux l-inqas dawn huma l-programmi li għandna definiti fit-30 ta' Settembru se jkun programm dedikat l-esports ftit ġranet qabel ma jibda il-V1 Malta Series ta' Velocity Esports Racing fejn ukoll nagħtu ħarsa lejn it-timijiet u nitkellmu naqra fuqhom mal-mistednin li ser kollna. Mill-bqija bħas-soltu komplu segwu l-programmi illi ikollna fuq il-netwerk tagħna. Illum kien programm qasir nisperaw il-ġimgħa d-dieħla jkollna l-mistednin u nkunu nistgħu nagħmlu programm bħas-soltu. Sakemm nerġgħu niltaqgħu jien Antonello Bela ntikom il-kumplament tal-sera tat-tajba kif ukoll il-lejl tajjeb. Ħudu ħsieb. L-intervista ġiet wasla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty.